Baret naf li mkien mulej Kelmetek imqadsa F'qalb waħda li naqad Bil-ġisem tibdek ħaj Fejn hemm l-imħabba Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-sagrifiċċju qiegħda ssir b'ringrazzjament ta' grazzja maqluwa lill-Omna Marija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba fuq l-uliet eżjes tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, f'dawk il-jiem l-att tad-dixxiepli kien qiegħed jiżdied, għalhekk sar xi tgergir mill-Lud Griegi kontra il-Lud, għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxiepli u qalulhom: mhux sewwa li aħna inħallu l-kelma t'Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-Ispirtu u bl-erf, u nħallu din il-ħidma f'idejhom u aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-ministeru tal-kelma. Dal-kliem oġob il-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispirtu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, il-Timon, il-Parmena u lil Nikola, prozelita minn Antjokja. Lil dawn reskuhom quddiem l-Apostli li talbu u kedu idejhom fuqhom. U l-kelma t'Alla kienet tixtered dejjem aktar, l-att tad-dixxiepli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal fidi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Għannu ġusti bil-ferħ lil mulej ixirkilhom ifaħruh in-nies sewwa, faħru l-mulej bid-dak taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Għas-sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art flimkien, ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex iħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ flimkien, ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej qam il-kabar u li ħalak id-dinja
fl-imħabba tiegħu salva il-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Xinsar fil-għaxija id-dixxiepli ta' Ġesu niżlu ħdejn il-qabar, rigbu id-dajsa u ġibdu għax-xatt li ieħor tal-baħar lejn Kafarnaum. Kien ġadalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar kien qam sewwa għax kien qiegħed jonfoħ riħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju, raw lil Ġesu miexi fuq il-baħar riesaq lejn id-dajsa u beżgħu. Imma hu qalilhom jiena hu la tibżgħux. Għalhekk ridu jitelgħu fuq id-dajsa, iżda minnu fih id-dajsa messet l-art fejn kienu sejrin. Il-kelma tal-mulej. Kemm jeżies sabiħa ir-risposta tagħna dalgħodu li aħna tajna lil-mulej għall-kelma tiegħu. U liema kienet ir-risposta? Huma l-kelmiet tas-salm. Huma l-kelmiet li l-Knisja l-liturġija tistedinna biex nibqgħu nirrepituhom f'qalbna matul dan il-jum. Għax il-kelmiet tas-salm kif kien iħobb jgħid anke ħafna drabi San Ġwan Damasċenu huma il-bastun li tagħtik il-Knisja biex in-nisrani jistrieħ fuqu tul il-mixja tal-ħajja. Għalhekk aħna mhux sempliċement nirrepetuh għal 3 darbiet 4, 5 biex ta' parsi nkunu nirrepetejnieh, imma biex dak il-kliem jidħol f'qalbna. Biex jien dik it-talba żgħira nibqa' nirrepetija mhux tant bil-fom imma fi-skiet ta' qalbi. U x'itlabnieh il-mulej x'ednielu? Ednielu ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Hemm xi talba isbaħ minn din. Ħadd tkun mulej l-imħabba tiegħek fuqna m'hemmx dubju li Alla ma jħobbniex, imma meta jien qed ngħidu ħadd tkun fuqi it-tieba tiegħek xi fisser? Mhux qed ngħid il-Alla isma' tinsienejx, imma propjament qed ngħid għenni biex jien nintebaħ li it-tieba tiegħek, l-imħabba tiegħek fuqi qiegħda kull mument ta' ħajti. Infatti meta aħna nibżgħu u naqtaw qalbna u forsi anke niddubitaw li l-mulej mhux juri t-tieba tiegħu, kważi ġeli ngħidu il-mulej insieni. Meta nkunu f'mument ta' teħ il-qalb ta' dalma kif rajna fil-Vanġelu. Id-dixxiepli bil-lejl fuq id-dajsa fil-maltemp dan huwa kollu simboliżmu għal dak li jgħaddi miegħu u jħabbat wiċċu n-nisrani. Kollha kemm aħna qegħdin fi vjaġġ fuq dajsa, imma mhux dejjem hemm il-bnazzi. Jiġu momenti fejn ikollna nibqgħu miexjin anke waqt id-dalma tal-lejl, anke jekk il-baħar huwa mqalleb. Imma f'dawk il-momenti ftakar f'dak li qed tgħidlek il-Knisja llum. Itfa' ħarsek lejn Alla u għejdlu ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Jeħuti jeżies nresqu it-talbiet tagħna u mill-ġdejt għal kull talba invokazzjoni ngħidu. Nitolbu flimkien u ngħidulu mulej ħadd tkun it-tieba tiegħek fuqna. Mulej ħadd tkun it-tieba tiegħek fuqna.
Nitolbuk mulej għad-djakni, għas-seminaristi tagħna biex huma mqawwijin mill-kelma ikomplu il-mixja tagħhom fil-vokazzjoni u s-sejħat li inti għamiltilhom. Nitolbu mulej tkun it-tieba tiegħek fuqna. Mulej dawwal il-qalb tas-setanin tal-art. Għamel li huma jaslu għal ftehim sħiħ biex tant bnedmin li qegħdin isofru l-gwerer fl-art imqazza fl-Ukranja isibu s-sliem u l-għajnuna meħtieġa li tant jeħtieġu. Nitolbu. Mulej tkun it-tieba tiegħek fuq il-morda tagħna. Għamel li dawn ikunu imdawrin minn persuni li jieħdu ħsiebhom u juruhom imħabba vera. Nitolbu. Inresqulek mulej bl-interċessjoni tomna Marija il-familji tagħna. Partikolarment dawk li f'dawn il-momenti qegħdin iħabbtu wiċċhom mad-dalma tal-ħajja tal-problemi ta' inkwiet. Kun int f'nofshom, għatihom l-imħabba tiegħek, nissel f'qalbhom mill-ġdid il-paċi tant mixtieqa. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għamil li aħna verament ta' kuljum inħossu it-tieba u l-preżenza tiegħek magħna. Nitolbu. Mulej Alla, int stedintna għal din l-ikla li ħejjejta għalija, turija tal-imħabba tiegħek lejna. Għamel li aħna wkoll nitalmu minnek naqdu lil xulxin bimħabba, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Għamil li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa u żbuħija kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli aħna ninsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs
rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejt mal-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. ħatkun fuqna mulej it-tiba tiegħek. Jew hekk fiskiet ta' qalbna nirringrazzjaw il-mulej. Aħna li nemnu li tassew it-tiba tiegħu hija dejjem magħna u fuqna. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
minħabba